Jiena wilt Malti, pero iben id-dinja. Is-Salesjan Awċi, Fader Fabio Attart, huwa l-11 il-suċċessur ta' Don Bosco u l-ewwel Malti fil-kariga ta' rettur maġġur tal-Ordni Salesjana Dinija. Fader Fabio ġie elett fil-kariga f'laqgħa f'Turin li għaliha attendew il-provinċjali u d-delegati tal-Ordni. Is-Salesjani għandhom 13,750 reliġjuż fi-92 provinċja madwar id-dinja. Peress li ma kontx kif ħarġet l-aħbar li ġejt elett jien ċempluli mill-ewwel qalu li jaqbad l-ewwel train u itla Turin x'ina Ruma noqgħod. Allura naturalment l-aħbar in the meantime ċempluli biex issir it-talba uffiċjali għalkemm fuq it-telefon isma' taċċetta għidtilhom nafda fil-Madonna naċċetta din il-missjoni. Ma' TVM News, Fader Fabio stqar li minkejja li ġie magħżul Malti jemmen li m'għandniex nippersonalizzaw mumenti li għandhom sinifikat usa. Ġie magħżul iben minn Malta. Imma ġie magħżul iben minn Malta il għaliex Malta lili għenitni nikber. Twelid Tawdex, kbirt mas Salesjani f'Malta, il-kongregazzjoni tagħtin l-opportunità li nistudja l-Italja, li nistudja l-Irlanda. Fader Fabio stqar li għas-6 snin li ġejjin kif wieħed fiċ-ċerimonja se jkun leali lejn il-Knisja u lejn il-Kostituzzjoni tal-Kongregazzjoni u se jaħdem biex iżomm il-valuri li għallem Don Bosco ħajjin. Il-Kongregazzjoni Salesjana hija preżenti f'137 pajjiż madwar id-dinja.